Apoloġija mingħajr ebda soluzzjonijiet. Din kienet ir-reazzjoni tal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo meta mistoqsi dwar it-toroq, it-traffiku, it-tniġġis fl-arja u l-ħsejjes eżaġerati li f'dawn ix-xhur tas-sajf qed jilqgħu lit-turist f'Malta. Il-Ministru Bartolo minflok refa' responsabilità bħala membru tal-kabinett tal-proġetti li qed isiru f'daqqa u jieħdu fit-tul jażel illi jfarfara fuq gvernijiet nazzjonalisti ta' 10 snin ilu. Fejtlu t-toroq fil-waqt li niskużaw ruħna għal kull inkonvenjent, qegħdin nagħmlu dak li m'għamilx Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Bħal kull sajf bosta huma dawk it-turisti li jiġu jżuru lil pajjiżna sabiex igawdu x-xemx, il-baħar, l-istorja u l-kultura illi Malta taf toffri iżda fl-aħħar ġimgħat diversi kienu dawk illi kritikaw l-iżvilupp bla rażan li pajjiżna għaddej minnu u r-rebus illi qed jiddomina f'diversi żoni fejn inqalgħu it-toroq f'daqqa. Dan apparti l-ħmieġ u telqa f'żoni turistiċi u l-problema dejjem tikber ta' traffiku. Fost dawk illi l-mentaw b'saħħa kien hemm l-Assoċjazzjoni għal min iħaddem kif ukoll l-Assoċjazzjoni Ewċija tat-Turiżmu. Fil-waqt li l-Gvern Kanadiż qed jafża lil dawk kollha li se jkunu qed iżuru lil pajjiżna dwar l-istat prekarju li jinsabu fih it-toroq Maltin, inkluż il-konġestjoni qawwija tat-traffiku kif ukoll sewqan xejn din jedus. Dawk kollha li jiġu f'pajjiżna ikollhom esperjenza ta' kwalità li jieħdu lura magħhom sabiex bekk ikomplu jxerdu l-kelma dwar pajjiżna. Madankollu pereżempju għandek il-GTA qed jgħidu li għawdex tinsab fi stat xebi li ma tistax tilqa' turisti fl-istat illi x'inhu ma kummenti? Għawdex huwa ġojjel minnu nnifsu, rridu naħdmu biex naraw illi ma nitilfuħx. Intant meta staqsejna lill-Ministru tat-Turiżmu dwar il-ftehim li l-Gvern estenda mal-klabb tal-futbol Ingliż Manchester United huwa għażel li jżomm in-nefqa mistura l-istess kif għamel fil-każ tal-Film Awards. Id-deal ma' Manchester United hija xi ħaġa li minħabba sensitività kummerċjali ma nistgħux ngħidu kemm qiegħed jiġi jiswa. Francesco Catania, għall-News.